Malta lesta li tħallas l-ispejjeż ħsarat tal-bastiment fuq il-livell umanitarju u wara li jitlaq is-server marittimu. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela meta wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Ħsarat li hemm fuq il-bastiment wara li jiġi aċċertat illi il-merkanzija li hemm abbord tiegħu hija ntiża għal għan umanitarju għax dak huwa fatt illi għad ukoll irid jiġi stabbilit billi il-kru tal-bastiment għadu ma tax il-manifest ifisser dik il-lista ta' xem abbord il-bastiment, dik il-lista da ma ġietx ipprovduta lil Transport Malta, però mal-moment li jiġi aċċertat li l-natura tal-merkanzija se tkun qiegħda għal skop umanitarju, intiża li tmur lejn Gaza, hemmhekk bħala Stat Malti wkoll offrejna illi nkunu nistgħu nagħmlu t-tiswijiet għaspiża tagħna. Ġifieri t-tiswija tal-ħsara li hemm fuq dan il-bastiment issir min-naħa tal-Istat Malti, naturalment bil-kuntratturi li qabad l-Istat Malti, u dik offerta wkoll illi qiegħda hemmhekk fuq il-mejda. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega li pajjiżna ħa pożizzjoni ċara mal-ewwel fejn intbagħat mal-ewwel is-sokkors wara li ġie kontrollat in-nirien ġie assigurat li n-nies jinsabu siguri fuq il-bastiment. Hawnhekk intqal li Malta għamlet diversi offerti biex dawk abbord jitniżlu f'pajjiżna, iżda din l-offerta ġiet irrifjutata. Intqal li din l-offerta għadha miftuħa. Il-Prim Ministru spjega li hemm ukoll żewġ petrol boats tal-Forzi Armata Malta li kienu għadhom viċin dan il-bastiment fl-ibra internazzjonali. Dan fil-waqt li spjega li saret offerta li jitla server marittimu biex jissolvelja xi ħsara hemm fuq dan il-bastiment. Dik l-offerta illi nerġa' ntenni lill-kru u lill-passiġġiera biex jinżlu l-art hija miftuħa kienet hemmhekk u ħatibqa' hemmhekk, però nżid iżjed ma' dan. Fis-sigħat li għaddew offrejna tramite Transport Malta illi servejer marittimu jitla fuq il-bastiment jagħmel l-aċċertamenti li huma meħtieġa dwar x'natura ta' ħsarat hemmhekk, jekk jistgħux jissewwew fuq il-post ukoll, jara wkoll il-kompatibilità mal-ħsara tal-ħsara ma' dak li qed jiġi allegat li bih ġiet kaġunata din il-ħsara, però il-kaptan tal-bastiment irrifjuta illi jħalli lil dan il-server jitla bord. Intqal li sigħat qabel kien hemm negozjaturi tal-Pulizija biex jitilgħu fuq il-bastiment, iżda il-kaptan irrifjuta. Bil-Pulizija u l-Kaptan għamlu kuntatt permezz ta' radju. Il-Prim Ministru mal-ġurnalisti tenna li l-Gvern Malti qed joffri kull għajnuna possibbli. Ġifieri qed ngħid dan kollu biex nuri kemm għamilna dak kollu illi kien meħtieġ fiċ-ċirkostanzi ta' dan il-każ qed nitkellmu dwar bastiment illi huwa mingħajr bandiera u tajjeb illi ngħidha din mingħajr bandiera mingħajr klassi m'għandux lanqas polza ta' assikurazzjoni fuq ġifieri dak huma fatti illi wieħed irid joħodhom ukoll in konsiderazzjoni, però minkejja dan kollu għamilna dak kollu li huwa meħtieġ biex niżguraw kemm is-safety tal-crew u s-safety b'mod ġenerali.